Ir-restrizzjonijiet tal-COVID-19 imposti mill-Gvern Malti matul ix-xahar ta' Lulju ħallew impatt negattiv immedjat fuq l-ivvjaġġar lejn pajjiżna. Sostna dan il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg waqt il-preżentazzjoni taċ-ċifri tal-ajruport għall-ewwel 6 xhur tas-sena. Wara li tieħdet id-deċiżjoni li kull min jidħol f'Malta jrid ikun hemm laqqam bisħieħ, awtomatikament kien hemm daqqa s-suq tat-turiżmu fosthom għal piżżgħażagħ kif ukoll ta' familji li wliedhom għandhom il fuq minn 12 sena u mhux imlaqma. Mistoqsi minn Net News, Alan Borg saħaq illi ftit qabel is-sajf pajjiżna beda jara żieda fis-suq. Iżda, inevitabilment, fawwissu mbassar li s-suq se jkompli jonqos minkejja r-riżultati pożittivi f'Ġunju. Ovvjament il-restrizzjonijiet li issa għandna in place fej inti passiġġier jista' jiġi Malta biss vaċċin rikonoxxut mill-Superintendenza tas-Saħħa Pubblika qed naraw il-trends jinbidlu. Il-bassir tagħna bħalissa l-Awwissa huwa fil-fatt li Awwissu jkun inqas naraw inqas viżituri jiġu lejn Malta milli kellna f'Lulju. Ġi spjegat ukoll li fil-waqt li skont stħarriġ imwettaq mill-Airport Council International 25% tal-parteċipanti jippreferu jqattaw il-vaganzi tagħhom għax-xemx u l-baħar, preżentament pajjiżna jinsab pass lura mill-kompetituri tiegħu fin-nofsinhar tal-Ewropa dan kawża tar-restrizzjonijiet iżda mhux biss. Ta' fil-waqt li insistaw ukoll illi il-Maltin tonhom għadhom kawti wkoll biex isifru. Il-performance tagħna hija bla dubju dejjem we're lagging behind kif jgħidu bl-Ingliż. U restrizzjonijiet huma fattur importanti kif ukoll il-fatt li ħafna minn dawn il-pajjiżi kbar għandhom element ta' vjaġġar domestiku. Is-suq lokali huwa wkoll iktar kawt fuq l-ivvjaġġar. Ġifieri fejn soltu għandek pajjiżi kbar u għalhekk domestic travel ovvjament u fattur importanti. Ġinti forsi tossok iktar komdu tmur btala ġol pajjiż tiegħek milli tmur btala iktar il-bot u allura hemmhekk qegħdin f'żvantaġġ ieħor. Tul il-konferenza Alex Cardona, il-kap tal-iżvilupp ta' traffiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, spjega illi matul ix-xahar ta' Ġunju pajjiżna ra madwar 50% ta' total ta' vjaġġar illi kellna fl-ewwel 6 xhur. Wasaħaq illi l-aktar ammont ta' traffiku li wasal matul ix-xahar illi għadda kien ġej mill-Italja, Ġermanja u Franza. Issegwi il-Polonja bl-aktar linja tal-ajru attiva tkun Ryanair illi wettqet madwar 44% tal-vjaġġi. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-MIA spjega li fil-waqt illi fid-dinja tal-lum il-business travel se jdum biex jirkupra anke minħabba t-teknoloġija huwa importanti illi pajjiżna jibqa' kompetittiv u f'dan il-perjodu iħejji sabiex meta tintlaħaq ċertu normalità mill-ġdid il-pajjiż ikun lest. Dan il-perjodu ta' rkupru jkun tajjeb li kieku nibdaw naraw ukoll tisbieħ tal-prodott ħalli meta nerġgħu li niġu għan normal, whatever normal will be, nkunu destinazzjoni iktar attraenti u iktar appealing għal min irid jiżurna. Francesco Catania, Net News.